Ħallum 40 sena l-Arċisqof Twajjeb Oscar Romero nqatel b'tiri arma tan-nar kif kienet iqaddes fil-kappella tal-Isptar tal-Providenza f'San Salvador fl-Amerika Ċentrali. Magħruf għat-tagħlim soċjali, Romero kien kritiku qawwi tal-gvern li kienet iwettaq oppressjoni kbira fuq il-poplu tal-pajjiż. Skont xhieda kien waqt it-tmiem tar-rit Ewkaristiku l-Arċisqof Romero inqatel u demmu nfirex mal-artar kollu. Min qatlu qatt ma nqabad għalkemm is-swaba jippuntaw lejn il-milizzja lejali lejn il-Gvern Lemini ta' San Salvator ta' dak iż-żmien li ridet issiktu tal-li kien qed jopponi l-atroċitajiet li kienu qed isiru mill-gvern tal-pajjiż kontra niesu. Fl-14 ta' frar ta' sentejn ilu l-Papa Franġisku kanonizza lil Romero qaddis. F'kumment ma' dan l-istazzjon it-teologu Father Hector Sherry għal kien wara li nqatel sieħeb Romero li dan ħareġ minn qoxortu beda jippritka kontra l-faqar u l-inġustizzja soċjali. Fl-1977 ġew maqtul dak iż-żmien kien hemm gwerra ċivili għaddejja f'El Salvador, ġie maqtul wieħed minn sħabu Father Rutilio Grande. U qisu minn dak il-mument l-Isqof Romero mbagħad qisu biex jgħidu ħareġ minn qoxortu qisu. U beda jitkellem b'mod iktar qawwi, b'mod li jinstema' iktar u b'saħħa ikbar. Għal żmien twil anki l-Knisja Kattolika naqset li tirrikonoxxi ħidmet Oscar Romero. Il-Professur Sherry qal li għal-bidu l-kawża sabiex Romero jsir beatu qaddis kienet weħlet, iżda mbagħad kien il-Papa Franġisku li jaraf li dan jistħoqlu jingħata l-ogħla ġieħ ta' qaddis. Il-Papa Franġisku nnifsu li ġej mill-istess ambjenti mill-Amerika Latina u li kellu rispett kbir lejh għalkemm qatt ma ltaqa' miegħu, imma Papa Franġisku kien donnu determinat li din il-figura ta' Oscar Romero tingħata l-ġieħ li jistħoq ilha mhux biss fuq livell uman, imma wkoll li Oscar Romero għax huwa li huwa qaddis jiġi ppreżentat bħala mudell għall-insara ta' kif wieħed jista' jgħix ta' nisran, il-mudell ta' ħajja nisranija. Father Hector qal li Romero ġie meqjus bħala martri u allura ma kellux għalfejn ikun hemm il-proċess ta' bejatu, iżda mbagħad persuna ġiet imfejqa wara li tarbet bl-interċessjoni tiegħu. Intant fl-2010 l-Assembleja tal-Ġnus Magħquda iddedikat din il-ġurnata bħala jum dinja dritt tal-verità sabiex tfakkar il-ħidma ta' dan il-qaddis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.